Il-Gozo Business Chamber qed tinsisti li l-Gvern għandu joħloq policy reġjonali għall-ippjanar f'Għawdex f'dak li qed jitqies bħala pass ieħor min-naħa tan-negozji Għawċin fejn qed ikomplu jsemmaw leħinhom dwar din il-problema tal-bini illi tiela bl-appjan. Fil-fatt fil-proposti għal-budget, il-Kamra Għawċija tal-Kummerċ tinsisti li Għawdex kollu għandu jkun disinjat bħala design priority area. Din il-problema tal-bini eżaġerat f'Għawdex hija xi ħaġa li fuqha tkellmu wkoll is-sindki kollha ta' Għawdex flimkien ma' diversi għaqdiet li jinsabu mħasba li Għawdex diġà tilef il-karatteristiċi uniċi tiegħu. Apparti proposti dwar l-ambjent, il-Gozo Business Chamber titkellem ukoll dwar is-settur tas-saħħa u l-ħtieġa illi jinbena sptar ġdid, bżonn illi ġie injorat mill-Gvern snin sħaħ fil-waqt illi baqa' joħroġ il-miljuni lil Stewart Healthcare. Għal-budget li jmiss il-Gozo Business Chamber qed tipproponi wkoll li l-overtime kollu jibda jiġi intaxxat brata fissa ta' 15% li jinżamm is-servizz tal-fast ferry bejn Għawdex u Malta, li jiddaħħal is-servizz tal-ajru u jiġi żgurat li l-permanent link bejn Għawdex u Malta jibqa' priorità għall pajjiż. Qed issir anke pressjoni biex jibda l-proġett tal-parkeġġ fuq diversi sulari taħt l-art fir-Rabat Għawdex filwaqt li jiġu finalizzati l-proġetti infrastrutturali f'Għawdex illi diġà bdew.